X'differenza tgħaddi bej għamla, għamel u subin? U subin. Ejji. Il-qabla l-mamma. Għamla l-mamma. U s-subien, it-tifel. Ikunu maċċar. Ikunu maċċar. Tinnamra il-qabla u tagħmel tifel. U jiġi Tiġi subin, tiġi għamla. tiġi subien. Is-subin. Is-subien. Is-subin jiġi għamel. Kabir. It-subin huma tfal mela. Is-subin li konna maċċara. Umbat tfaqqas u tiġi għamla. All right. Ġummara. Issa, x'jammar mal-qamla mbagħad? Biex ikollhom iktar. Ikun għamil il-qablu. Il-qablu. Il-qamlu? Mux il-qabla u il-qablu. Mela xinu? Dawk li jaqbjak il-ħab bihom il-qamel. Il-qamel. Is-subin le, għax ikun għadhom tfal. Ikunu għadhom waħli maċċara. Għadhom maċċar. Is-subin kun tikka bajda. Alright. Umbat tfaqqas u Bat tiġi is-sirra, għamla. le, bat is-sirraġel, u mal-qabla. U tmur mal-qamla. Dawk jiġru fir-ras, Ġimgħa għandu kun joħorġu d-dem ukoll. Jiġieli. Oh, Eħe. jekk tkun. Jekk tkun tħok ħafna, joħroġ lok id-dem veru. Jalla ma jkollokx la int la uliedek la li tuliedek. U kelli diġà jien meta kont. L-tfa, kullħat kien Isma ħares, għaw min, qabel ma jisviluppa, jinfaxlu frasu. Mela, Bat jisviluppa. Għaw ħafna affarijiet tu. Mela ġrali jenta. Veru? Qabel ma jisviluppa. Kellu l-qabel. Is-subin imorru l-iskola. U x-subin imorru l-iskola. Għamla għot id-dar. Inti tanni? Għanni li waħda. Jasmuna xibba kantanti, laħadna partenza saremu, jina ħankellem li l-ek u s-sallajla sejrin niftemu. Yes!